ضعيفي وما تفنى متبايا تروحنا سابيش نيشو عالدين. الغدوة الطيبة للكلħat ليلكم u dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija tal-erba ta' din il-ġimgħa qaddisa. Sejjer noffrija għall-erjuħ tal-familji ċefaj u magro u fl-istess waqt nitolbu l-mulejjejna jatina l-qawwa li narfu in-nuqqasijiet biex inkunu denji jistħoq ilna niċċelebraw din l-Ewkaristija. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lil ħallel nidem aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib tajtna lill-ommok u din saret l-omm minn tagħna mulej ħnina. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna tnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu il-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmina għal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Sid il-mulej tagħni l-sien ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lill-għajjiem b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma wibbirx rasi ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu nitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tgħajjir u l-bżeq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaġġ. Għalhekk għamilt wiċċi bħal żniet, jien naf li ma jkollix minn xiex nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se jieħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaqq flimkien. Minu kontrija, ħajersaq lejja. Ara Sidi l-mulej jenni, min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Sar responsabli nidu flimkien u Alla fil-kobbor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnitni, it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi. Ngħidu flimkien. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni. Fittixt min jgħadirni u ma sibt il-ħadd u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilaġġ. Ngħidu flimkien. Alla fil-kobbor. Infaħħar l-isem ta' Alla bil-għana, inkabru bana tarat il-ħajr. Ek jaraw l-msejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla.
għax jisma' il-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjassrin tiegħu. Ngħidu flimkien. Believe, please. Islim għalik sultan tagħna, inbiss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom xi tridu tatuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna inħejjulek l-ikla tal-għid? U Ġesu qalilhom: morru bil-belt għand it-tali u għajdulu: għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li imitt idu u bill il-ħobs fil-platt miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li jitradih qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Prattikament illum hija l-aħħar ġurnata ta' tħejjija għal din il-mixja li qegħdin fil-bieb tagħha. Għax minn għada jibdew l-aħħar 3 ijiem ittridu jgħidulu tal-festa tal-għid. Fil-fatt għada filgħodu fl-ebda knisja ma jsir qudies ħlief fil-katedral biss, fejn l-isqof flimkien mal-qassisin tad-djoċesi tiegħu partikolari iqazzu l-quddiesa fejn il-qassisin iwedu l-ubbidjenza lilu, u f'dik il-quddiesa l-isqof jikkonsagra ż-żjud ta' matul is-sena 3 kwalitajiet ta' żejt: iż-żejt tal-Magħmudija, iż-żejt tal-griżma tal-isqof u beħ jindilku l-qassisin ta' matul dik is-sena, u ż-żejt tal-griżma tal-morda. 3 kwalitajiet dak jikkonsagraw magħda l-isqof 5 ix-xirka filgħodu fl-ebda knisja ma ssir qudies. Imbagħad fil-għaxija hemm il-quddiesa li tfakkar it-twaqqif tal-Ewkaristija. Allura prattikament din hija l-aħħar quddiesa tal-mixja tar-Randan.
għaw il-lejla naturalment. Anke l-qari silta waħda wara l-oħra kemm mit-Testament il-Qadim u mill-Ġdid qed imexxina iwassalna għal mumenti, għall-aħħar mumenti li għadda minnhom Ġesu. Uħud minn dawn il-mumenti, minn dawn il-ġrajiet ta' Ġesu, diġà kienu imħabbrin fit-Testament il-Qadim qabel Ġesu. U l-ewwel lezzjoni hija waħda minnhom illum. Dawk il-profeta Iżajja kiteb 4 għanijiet qegħdin forma ta' għanja bl-oriġinal bil-ludi, 4 għani. Ġaqrajna 3, waħda 2 il-bieraħ u din tal-lum. Mbagħad għandu l-itwal waħda l-4, ir-raba' waħda l-itwal għanja li naqrawha dejjem jekk Alla jrid nhar il-ġimgħa l-kbira. Huma għanijiet illi iħabbru jipprofetizzaw il-xi ħadd ħanejdlu hekk bħalissa li kellu jgħaddi minn dbatijiet kbar, minn żuffijiet, minn daħk, minn skużi tibżoqlu f'wiċċu. ħabbarhom Iżajja qabel. Bejn wieħed u ieħor kważi 400 sena qabel. Issa meta taqra sewwa l-Vanġelu l-aħħar silta, l-aħħar waqtiet ta' Ġesu, tgħid dawn twettqu kollha f'Ġesu. Kollha f'Ġesu. Għaliex aħna ħuti nafu mill-istudju tal-nies bravi tal-Iskrittura li it-Testament il-Qadim, jiġifieri l-kodba qabel Kristu, Testament il-Qadim, isibu il-milja tagħhom, it-tifsira tagħhom, it-twetteq tagħhom fit-Testament il-Ġdid. Mhumiex mifrodin minn xulxejn, huma iż-żewġ testamenti qed ngħid, iż-żewġ taqsimiet huma komplementari għal xulxin. Imma ħalli ma ntawwalx. Isimgħu kemm hu sabiħ. X'ħabbar Iżajja. Tajt dari lil dawk li kienu isawtuni. Xi ngħidu għall-flagellazzjoni tar-Rumani ta' mhux tal-Lut, għax il-Lut ukoll kienu jisawtu imma n-numru tad-daqqiet tal-Lut kemm modut 40 daqqa. U kienu jagħtu waħda inqas għax waqt li kienu jisawtu kien ikun hemm wieħed jgħod id-daqqiet u l-liġi kienet tgħid jekk minflok 40 tagħti waħda żejda id-daqqet toħodhom int. Allura biex min qed isawwat ikun on the safe side kien jagħti 39 mhux 40. Imma l-flagellazzjoni tar-Rumani m'hemmx numru. L-istess strument il-flagellum kemm magħmul b'tali mod illi iqatta l-ġisem. Ekku tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni. Pilatu bagħat il-Ġesu għaswat il-ġimgħa filgħodu biex minn għalih x'in jippreżentah il-Lut ħajaħfru ilu. Imma rrilu Pilatu. Oħra, ħaddejja il-ħaddej lil dawk li kienu initfuli il-ħin. Issa dawn l-affarijiet San Mattew jiktibhom fil-Vanġelu tiegħu, kapitlu 27. Jgħid li l-Ġesu ħaduh jgħadduh biż-żuffijiet u jiddeskrivihom preċiż. San Mattew jikkonfermawhom jiġifieri. Ħaddejja fis-żminijietna l-irġiel qegħdin iħallu l-leħja qabel kienet in-nies tal-Orjent kollha bil-leħja.
biex juri li inti. Issa, meta bniedem trid tumiljaħ, tbaxxieħ, tbaxxieħ, u ma jista' jagħmellek xejn, tiġbidlu l-leħja. Tgħidlu inti m'inti xejn, qed ngħaddik biż-żufjet. Ħaddejja li initfuli, anzi dak hu l-verb preċi, ara l-umiljazzjoni fejnej. Mhux jaqbad il-leħja kollha, dik id-differenza, imma ftit jaqla ħielek, inittef, dak hu l-verb preċiż bil-Malti. Mhux hekk, tiġbida, imma tnittifa, tweġġa' iktar u tumiljaħ iktar. Tumiljaħ iktar, tbaxxieħ iktar. U Ġesu ħuti l-eżiz. Mammat imma xikkur. Għajnejh mamdi, komplu jgħidu l-waqta min. Għara għandi xħila taqtan, xumiljazzjonijiet ħuti, xumiljazzjoni. Bukompli, oħra dejn, forsi iktar qawwija, maħbejċ wiċċi, mit-tajjir, tibża dejda, tistħi dejda, tistħi. U mill-bżieq. Immaġina l-xi ħadd jiġi fejnek u jobżoqlok. X'se tkun ir-reazzjoni tiegħek għal dak li jagħmellek? X'se tkun? Ejdu li ftejt. X'se tkun ir-reazzjoni tiegħek meta jersaq wieħed fuqek u jobżoqlok f'wiċċek? U l-Ġesu tagħna ħuti il-ġimgħa filgħodu. Ġa kien għamil biċċa mid-dialogu ma' Ponzju Pilatu l-oħrajn jgħajtu barra salbu. U qiegħed fil-bitħa tal-pretorju isofri dawk l-umiljazzjonijiet kollha. Il-profeta Eżajja ħabbar u dak li ħabbar twetta. Hawn il-misteru, hawn il-qawwa tal-kodba mqazza. Ibassar, jipprofetizza minn fejn kellu jgħaddi il-qaddej ta' Jahve. Il-qaddej. Ma tikompli jgħid imma Sidi il-Mulej, Sidi, kapital Sidi, jiġifieri Alla is-Sidi tiegħi, dak li jista' kollox jgħinni. Għalhekk ma naqtax qalbi, ma nitħawwaġġ. Għandi mniex nistħi imma Sidi jgħinni. U anki s-salm, dan kollox mażuta għal dan iż-żmien, anki s-salm jaqbel ma dan li qegħdin ngħidu, it-tajjir qasam li qalbi u fnieni. Kemm hemm xi tgħid fuq din is-sentenza ma m'għandix ħin infissrilkom. Alla ħwina. Għax illum jafu li Ġesu miet b'attakk ta' qalb. Qalbu nqasmet mill-liżgħar tat-Turin. It-tajjir qasam li qalbi fil-veru sens tal-kelma. U fnieni, għax fuq il-Kalvarju kien hemm 3 kwalitajiet ta' gruppi ta' nies jgħajru bil-Ġesu. Il-Fariżej u s-Sadduċej u l-Lut. Ir-Ruman, in-nies li kienu jgħaddu u l-istess wieħed minn dawk il-ħallelejn. Inżel minn hemm qallu 3 kwalitajiet ta' nies kienu jgħajru. U t-tajjir li sofra Ġesu qasamlu qalbu u miet, infarto attakk ta' qalb. Isemmu xejn, isemmu xejn issa, isemmu. Tawni bikel il-velenu. Isemmu ta' l-iskrittura dejjem mhux jien. Sqewni il-ħall
meta kont bilanċ. Ejdu li ftit intom, f'min twettqu dawn il-profeziji kollha? F'min? Għaw xi presidentun fid-dinja li jista' japplika dan il-kelmiet tal-Iskrittura għalih bilanċ, Sizio bilanċ, dak li seqa d-dinja u għadu jisq id-dinja jgħajjat bilanċ minn fuq is-salib. U veru kien bilanċ minħabba d-dem li kien tilef fil-Ġetsemani u fil-flagellazzjoni u fil-pjagi. Kien bilanċ. Imma l-Salmek qal tawni bikel u sqewni l-ħal kif jgħid il-Vanġelu preċiż. Sponza xappawa bil-ħal u resqulu ma xuftejbex jixru. Kemm għandna ħuti l-eżerċitni dan hu li jagħmel differenza din il-ġimgħa qaddisa ta' daqskemm naħsbu f'dawn l-affarijiet li għadda minnhom Ġesu u t-tajba dejn it-tajba dejn hi. Ġesu ma kellix bżonn tagħhom dawn dak li għadda minnhom Ġesu mhux għalina, kulħadd mhux għalina, għalija. Jien l-ewwel wieħed, għalija, għalik. Dawn mhux affarijiet tal-fantasija għax iħobbni biex jifdini. Jien kont imxekkel bil-dnub u l-vizzi tad-dnub, Satana kien jaħkem fuqi, issa bil-prezz ta' demmu, dem divin li fdini. Grazzi mulej. Ejjew nkomplu ngħixuhom dawn il-jiem qawwijin, tant qawwijin, tant ta' frott spiritwali biex nieħdu verament il-merti tal-passjoni tiegħu. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu jgħallimna l-erf tas-sew. Ngħidu għalhekk flimkien għenna mulej. Għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi lil Kristu l-arus tagħha nitolbu. Għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu biex jitqabdu it-taqbida tajba bris il-foqra u l-morda nitolbu. Għalina l-koll biex innatfu qalbna ħalli tkun tista' tilqa' fija il-preżenza ta' Kristu l-għid tagħna nitolbu. U Alla missier il-ħnina ilqa' t-talb li qegħdin nagħmlulek bi Kristu Sidna. Tolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sakrifiċċju li sejrin noffrulek u fil-ħnina tiegħek agħtina li niksbu il-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu f'ġeħ il-misteru
tal-passjoni ta' ibnek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha jibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa. Bih il-qtajja tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li tlaħħa l-kalċi, reġa' radd il-ħaj, tali dixxipli qalilhom ħudu biex jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdi bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek tal-familji Ċefaj u Magru. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-bir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missiek li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek nħallilkom isliem, natikom isliem tijaj la tħarix, lejn dnubitna iżda ħares, lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slimu laqda li jintrit fija, intli tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kum. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħi dnub ta' dinja, għen jinaħna mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu u Alla li tista' kollox wettaq il-qlub tagħna fit-tama li jint bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem qatt tagħtina l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Marija, slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, farsek fuq il-ġurnata tajba l-kulħadd. Tadillom